Ġew mnedija l-iskemi l-ġodda ta' fondi Ewropej għan negozji żgħar u medji, fondi li ammontaw għal 16 miljun u 500,000 euro. Dawn l-iskemi l-ġodda se jkunu wkoll simplifikati kif kien wieħed il-Gvern f'Jannar li għadda meta ħabbar il-programmi operattivi għal perjodu bejn l-2021 u l-2027. Dakinhar il-Gvern impenja ruħu li n-negozji jkollhom l-aktar aċċess faċli possibbli għal dawn il-fondi. Il-fondi l-ġodda tħabbru waqt konferenza organizzata minn Servizzi Ewropej f'Malta, is-SEM, li għalija attendiet il-komunità kummerċjali, fiha ġie diskuss il-progress li sar u triq il-qudiem għas-semplifikazzjoni fil-proċess tal-fondi Ewropej fejn qed tkun eliminata l-burokrazija bla bżonn. Fost il-bidliet konkreti li diġà saru fl-aħħar xhur hemm it-tnaqqis fl-applikazzjoni minn 90 għal 25 paġna, it-tneħħija tal-bżonn ta' pjan ta' negozju f'ċerti applikazzjonijiet u t-tisħiħ fil-komunikazzjoni u s-servizzi ta' appoġġ b'lingwaġġ li qarreb il-fondi lejn il-komunità kummerċjali. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li din il-ħidma turi bidla fil-perspettiva fejn qed tintwera aktar fiduċja fl-għarfien tan-negozji b'sens ta' ġustizzja u inklusività bil-prijorità tkun li jgħinu u mhux jeskludu lil minħaq u aċċess għal fondi Ewropej. Saħaq li dawn il-bidliet se jiftħu era ġdida fejn il-proċessi jgħinu u mhux itelfu l-progress. Issa għandna wkoll l-iskemi kollha li ħerġin b'sistema sempliċi għalfejn għax iridu l-negozji jieħdu dawn il-flus. Jieħdu dawn il-flus, jinvestu u jkabbru. Jikbru huma, tikber l-ekonomija tagħna. Ġi spjegat li l-pass li jmiss fis-simplifikazzjoni huwa d-diġitalizzazzjoni tas-sistemi kollha fil-qasam tal-fondi Ewropej, dan jinkludi traċċar f'ħin reali tal-applikazzjonijiet, notifikazzjonijiet kontinwi b'aġġornamenti dwar l-applikazzjonijiet u aċċess 24 siegħa kuljum għal gwida lill-applikanti. Se jiżdiedu wkoll in-numru tal-laqgħat ta' konsultazzjoni u sessjonijiet ta' informazzjoni biex jinstemaw il-vuċijiet kollha qabel jittieħdu id-deċiżjonijiet.